Delegazzjoni ekonomika mill-Etjopja li żaret lil pajjiżna fl-aħħar jiem faħret bi sħiħ il-potenzjal ta' kummerċ li Malta tista' toffri. Id-delegazzjoni magħmula mill-Ethiopia Investment Agency u l-Ethiopian Industrial Parks bdew ħidma sabiex identifikaw opportunitajiet ta' kummerċ fosthom l-intelligenza artifiċjali u blockchain, is-settur tal-avjazzjoni, is-settur mediku u s-settur tal-edukazzjoni. Flaqa l-Ministru għall-Affarijiet Barranin, Promozzjoni u Kummerċ Carmelo Abela saħaq kemm dan il-pajjiż fil-kontinent Afrikan għandu l-potenzjal sabiex ikun sieħeb strateġiku kummerċjali ta' pajjiżna. Naturalment, l-Etjopja huwa pajjiż kbir fl-Afrika, pajjiż li joffri ħafna opportunitajiet, pajjiż li jitkellem bil-lingwa Ingliża, pajjiż li għandu s-sit tal-African Union li tiġi l-ekwivalenti tal-Unjoni Ewropea li tinsab l-inqas l-uffiċini ewlenin ġewwa Brussell. Dr. Abela tkellem kif dan qed isir permezz tal-laqgħat bejn l-Aġenziji ta' Investiment mill-Etjopja u aġenziji Maltin fosthom Trade Malta u Malta Enterprise u żied jgħid li hemm il-possibilità li s-sena d-dieħla tintbagħat delegazzjoni kummerċjali Maltija lejn l-Etjopja. Min-naħa tagħhom, il-parteċipanti mill-Etjopja qalu kif din iż-żjara f'pajjiżna fetħitilhom għajnejhom fuq l-opportunitajiet ta' kummerċ li jeżistu lejn Malta. Stqarrew li b'dan il-ftehim iż-żewġ pajjiżi se jkunu qed jaraw żieda ta' xogħol għaċ-ċittadini tagħhom. But given the so many common interests that we have, there are opportunities for building value chains between Ethiopian manufacturing sector and Maltese. That's one area. And secondly, investments, greenfield investments, companies that are interested in reaching the African market. Intant f'dan iż-żmien qed jiġi stabbilit ukoll kif kumpaniji Maltin fi żmien li ġej ikunu jistgħu jibdew iħarsu lejn l-Etjopja bħala gateway għall-Afrika u viċi versa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.